Lodwa tajba. Illum ġurnata sabiħa u qegħdin ħdejn ir-razzett favorit tagħna. Ejja ħanaraw min joqgħod f'dan ir-razzett. Qed tarawha din ir-rota ħamra? Din ta' Zizi. Ejja ngħidula flimkien. Zizi! Zizi! Ara fejn Zizi? Zizi hija baqra kurjuża, bil-għaqal u tħobb lil kulħadd. Zizi tgħix hawn f'dan ir-razzett. Mela dan huwa ir-razzett ta' Zizi. Zizi qed turina fejn tgħix. Iva Zizi, konna qed ngħidu kemm hu kbir ir-razzett tiegħek. Ir-razzett ta' Zizi għandu 2 bibien u 5 twieqi. Ejja nsibuhom. Ħanoddu twieqi l-ewwel. 1, 2, hemm 2 twieqi fis-sular t'isfel. 3, 4, hemm 2 twieqi oħra fit-tieni sular. U 5. L-aħħar tieqa qiegħda fil-kamra ta' fuq il-bejt. 1, 2, 3, 4, 5. 5 twieqi. Issa l-bibien. Dan l-ewwel bib. Bib blu. Ngħidulu l-bib ta' barra. Il-bib li Zizi tuża biex tidħol u toħroġ mir-razzett. U dan huwa l-bib tal-garaxx. Il-laħwa kemm hemm imbarazz fil-garaxx. Il-passatemp favorit ta' Zizi huwa li ssuq ir-rota. Titla l-oljiet, tinżel xi niżla, tgħaddi minn qalb il-fjuri fuħu u ddur minn bejn is-siġar. Kemm qed tieħu gost Zizi! Zizi tħobb ukoll issolvi l-jigsaw puzzles u tieħu ħsieb l-annimali tar-razzett. Il-laħwa kemm qed iqum rieħ! Imma rajtu tfal, Zizi ma tħobbx tħarbat ċara? Xi ġmiel ta' għodwa. U kemm hawn eliqi waħda ħdejn l-oħra. Kemm sabiħa l-kampanja hux. Qed taraw dak ir-razzett il-bot f'nofs l-eliqi. Dak huwa ir-razzett ta' Zizi. Kemm hu kbir hux. Ejja nersqu viċin. Ħara lil min qed nara. Dan Nunu. Hello Nunu. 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 Hemm x'qed tagħmel? Nunu għandu instrument f'idejh. Kitarra. Nunu vera jieħu pjaċir idoqq il-kitarra u jieħu gost ikanta wkoll. Ħanisimgħuk ftit Nunu. Doq Nunu doq! Il-laħwa kemm taf. Nunu vera kwiet u kalm. Tantu kalm li lanqas qed jinduna li ħdejh hemm dinożawru. Dak minnu? Dak mhux vera dinożawru imma? Issa qed narfu. Dak Tetu. Tetu huwa l-ħabib ta' Zizi u Nunu. Tetu liebes kostum ta' dinożawru. Tgħidx kemm iħobb jilbsu? Tetu tgħidx kemm hu enerġetiku, iħobb jaqbes u jola u oh! Daqsxejn imferfex Tetu, spiċċa waqa' l-ġottiben. Imma ma ġara xejn. Malajr jiġri u bil-mod Tetu! Ara min hawn. Din Meme. Anke Meme hija ħabiba ta' Zizi. Hello Meme. Meme tħobb tiċċaqlaq, tiġri u tagħmel l-eżerċizzju. Anzi,
L-eżerċizzju huwa l-passatemp favorit tagħha. Ara kemm għandna passatempi sbieħ hawnhekk. Nene qed tagħmel daqsxejn eżerċizzju. Tetu qed jirrexxa ta' dinożawru. Nunu qed idoqq il-kitarra u Zizi qed issuq ir-rota. Kollha għandhom passatempi differenti, imma kollha qed isibu mezz kif iqattgħu il-ħin flimkien. Sebħet għodwa sabiħa oħra fir-razzett favorit tagħna. Ix-xemx diġà tila il-fuq. U s-serduq qed jidden. Smajtuh? Fir-raħal ta' Zizi kulħadd iqum kmieni. Hawn daqsxejn ziffa wkoll. U bis-ziffa ir-raddina ta' ma' ġenb ir-razzett qed iddur. Tgħid Zizu sħaba qamu. Ejja ħammurru naraw. Il-laħwa. Hawn x'hawn. Donnom li qamu Zizi u sħaba, kemm hawn kuluri. Hawn il-kuluri kollha naħseb. Qed nara labsiet blu, ħomor, ċelesti, sofor, oranġjo. U din qisha kartolina. Imma din il-kartolina għadha mhux lesta. Naħseb xi ħadd kien qed ipenġiha u ħabrejk. Kemm ġejja sabiħa. U hawn x'hawn qrib tagħha. Din ġina. Naħseb xi ħadd qed jaġen l-ġina għal xi torta. U hawn xi tuffieħ ukoll. Qed nara tuffieħ aħmar u anke tuffieħ aħdar. Iva, qed inxomm riħat fuq ta' tisjir. X'riħat fuq hawn fir-razzett ta' Zizi llum? Tgħid x'qed jiġri. Ara min hawn. Din Baba. Baba wkoll ħabiba ta' Zizi u tgħid kemm taf is-sajjar. X'riħat fuq ħirġa. X'qed issajjar Baba? Baba qed tipprepara torta tat-tuffieħ. Ara kemm hija aljenata s-sajjar. Kollox preċiż u kollox eżatt qed tagħmel Baba. Kemm taf is-sajjar. U wara min hawn, din Kika. Kika tħobb ħafna l-arti. Infatti bħalissa qed tpenġi. Għalhekk għandha dawk il-kuluri kollha ħdejha? Imma x'qed tpenġi tgħid. U wara minn hawn, dan Gigi. Gigi dejjem jitċaqlaq, m'għandux kwiet. Dejjem b'xi waħda ġdida. Imma daqqa tiġih tajba u daqqa oħra tiġih ħażina. Il-laħwa Gigi u issa. U mela Gigi ma jaqtax qalbu. Qed jarġa' jibni t-torri, blokka fuq blokka. Baba, Kika u Gigi qed jippreparaw sorpriża għal ħabiba tagħhom Zizi. Baba qed tissajri la torta. Kika qed tpenġila kartonina u Gigi qed jippreparala torri twil biex flimkien ikunu jistgħu jilagħbu. Ara kemm huma kuntenti, kulħadd bit-talent tiegħu. Ara fejn Zizi. Zizi qed issuq ir-rota ħamra tagħha, għaddejja minn qalb il-kampanja. Illum Zizi sejra fil-qalba tar-raħal. Għandha bżonn tagħmel xi qadi. Min jaf kemm hu sabiħ ir-raħal ta' Zizi? Ara min ġej. Dan Grezzju tal-Van. Il-van ta' Grezzju aħmar. Jekk ikollok bżonn niġġor xi ħaġa, jew għandek xi ħsara fid-dar, lil Grezzju dejjem sassibu ta' għajnuna. Ċaw Grezzju!
Fir-raħal ta' Zizi, kulħadd għandu xi ħaġa importanti x'jagħmel. Dan Ġamri jaħmel ħobs. Ġamri huwa furnar. Hello Ġamri, hemm xi ħobża żgħira għal Zizi jekk jogħġbok? U din Polly il-pustiera. Xogħol Polly hu li tqassam l-ittri u l-pakketti. Ara daqsxejn, anka Polly għandha rota ħamra u kemm għandha ittri u pakketti xi ġġorr. U din raftuha? Fire engine, jiġifieri vettura tat-tifi tan-nar. U dan Lori il-pompier. Xogħol Lori u li jitfi n-nar f'każ ta' emerġenza. Ciao Lori, u grazzi ta' kemm tieħu ħsiebna. Kemm joġobha r-raħal tagħha Zizi. F'dan ir-raħal vera ssib minn kollox. Ara, dan il-ħanut tal-laħam u dan tal-ħaxix. Ibih dulliħ, larinġ, banana, tadam. Il-laħwa kemm hemm minn fejn tażel. Hawn ukoll ħanut ta' Tonina. Tonina tal-ħwejjeġ. Kemm tbieħ ħwejjeġ sbieħ Tonina. U dan ħanut tal-annimali minn fejn tixtri l-ikel għall-pets u xi bżonnijiet oħra. U din l-ispiżerija biex meta Zizi jew sħaba jkunu daqsxejn morda ikollhom minn fejn jixxu l-mediċini. U dan il-ħanut tal-ħelu kemm għandu pastini u ħlewwiet jidhru tajbin. Ara Tetu, hemm kemm xtrajt ħelu Tetu? Tgħidlix li ser tikollhom kollha waħdek dawk tafx. Attent Tetu! Kif bqajt tiħel fl-arblu? Ara, dan Pier il-Pulizija. Pier il-Pulizija qed jgħid lil Zizi u lil Tetu jiġbru l-ħelu mill-art. Pier il-Pulizija qed iwissi lil Tetu li meta nkunu mixjin irridu noqogħdu moħħna fejn qed nimxu. Filgħodu, Zizi tqum bil-mod. Tittewweb u titmattar fil-waqt li tkun għadha fis-sodda. Hekk tqum Zizi bil-kalma. Imma Ġiġi diġà qam u qiegħed jiġri min-naħa l-oħra. Filgħodu Ġiġi jkollu enerġija kbira. Issa xi jmiss fir-rutina ta' filgħodu? Jaħslu wiċċhom u snienhom. Zizi tmur fil-kamra tal-banju. Tagħmel ftit toothpaste fuq l-ixkupilja tas-snien u taħsel snienha sew, il-fuq u l-isfel. U Ġiġi daħal fil-banju, imma flok jaħsel snienu qed jixrob l-ilma. Aħsel snienek Ġiġi, dik it-tazza qiegħda hemm biex tlaħlaħ ħalqek wara li taħsel snienek. Issa imiss il-kollazzjon. Bl-Ingliż ngħidulu breakfast. Zizi toħroġ iċ-ċereali mill-kaxxa, titfa' ftit ħalib u tikol bil-kuċċarina. U inti Ġiġi għandu bajda mollija u se jiekol lila. Bravu Ġiġi, kemm għażil xi ħaġa bnina? Il-ħin huwa wara nofsinhar. Zizi u Ġiġi mexjin lura d-dar mill-iskola. Ġiġi qed jgħid li għandu ġuħ kbir, qed iżomm żaqqu u jgħid lil Zizi li jrid jiekol. Hemm qiegħda dik it-torta li ħallit baba, imma stenna Ġiġi. Zizi qed tgħidlu biex l-ewwel jaħsel idejh sew u mbagħad jista' jpoġġi mal-mejda. Wara li nkunu l-iskola, idejna jkunu maħmuġin u rridu naħsluhom qabel ma nieklu. Ġiġi jaħsel idejh u mbagħad ipoġġi bil-qiegħda ħdejn Zizi. Issa lesti għall-ikla tagħhom. Wara li jlestu x-xogħol tal-iskola, wasal il-ħin biex jistrieħu ftit. Zizi taqbad taqra ktieb bistejjer għat-tfal. Ġiġi
jażel li joqgħod jara l-programm favorit tiegħu fuq it-televiżjoni. Barra qed jidla u l-ħbib tagħna qed jaqbadhom in-nas. Wasal il-ħin biex iħejju ruħhom għall-irqad. Zizi tidħol tinħasel u tilbes piġama nadifa. Gigi qed iħossu għajjien u jaqbad jilbes il-piġama bla ma jinħasel. Oj, Gigi, mur inħasel! Importanti li ninħaslu qabel nilbsu l-piġama għax inkunu ilna ġurnata għaddejjin u fuqna jkollna ħafna mikrobi. Gigi, għalkemm jien jaf li Zizi għandha raġun u jidħol jinħasel. Issa, notfa u politi. Zizi u Gigi jidħlu fis-sodda, jitfu d-dawl u jorqdu. Il-lejl it-tajjeb, Gigi u Zizi. Sebħet ġurnata sabiħa fir-raħal ta' Zizi u Zizi u sħaba ħarġu jilabu fil-kampanja. Ara, x'qed jagħmlu? Qed jilabu bil-ballun, il-laħwax jolluh il-ballun, kemm qed jieħdu pjaċir jiġru wara l-ballun. U xi jtir tat-tajn? Iġri tetu! Iġri attent tetu! Uff, tetu waqa' fit-tajn. Ara kif intela tajn ma jdejh ma wiċċu. Kollha kemm huma spiċċaw kollhom titjir tat-tajn. Ara min hawn? Ġiet baba. Baba ġabitilhom torta tat-tuffieħ biex jitrejqu ftit. Kemm tidher tajba. Zizi u sħaba kif ixommu r-rieħa malajr jifqu jilabu u jiġu biex jieħdu biċċa. Imma baba qed tgħidilhom li ma jistgħux jieklu b'idejhom maħmuġin hekk. L-ewwel irridu naħslu jdejna sew u nneħħu l-mikrobi kollha qabel nieklu. Baba għandha raġun. Allura kif għandna naħsluhom idejna? L-ewwel niftħu l-vit u nxarbu jdejna sew bl-ilma. Imbagħad l-iktar ħaġa importanti nagħmlu s-sapun. L-ilma waħdu mhux biżżejjed għax huwa s-sapun li jkeċċi l-mikrobi. Norkuhom sew flimkien. Imma tafu kemm għandna ndumu naħslu jdejna biex inkunu ċerti li l-mikrobi telqu kollha? Għandna ndumu daqskemm indumu l-kantaw il-kanzunetta Happy Birthday mhux darba imma darbtejn. Dik id-diska Happy Birthday to you, Happy Birthday to you. Taf li mhijiex vera Gigi. Ibqa' orok. Isa. Zizi għadha kemm lestit mix-xogħol tal-iskola u sa toħroġ dawra bir-rota fil-kampanja. Zizi tħobb ħafna s-suq ir-rota ħamra tagħha. Imma żomm ftit. Ir-rota ta' Zizi mhux fejn tkun is-soltu. Fejn setet marret ir-rota ta' Zizi? Forsi qiegħda wara s-siġra? Jew forsi qiegħda wara x-xadba? Mhix hemm? Uff, Zizi tgħidx kemm qed tagħmel dwejjaq. Ma tafx sa taqbad tagħmel issa? Immara, Pier il-pulizija, forsi jista' jgħinha hu. Zizi qed tgħid lil Pier il-pulizija li r-rota tagħha ntilfet. Pier il-pulizija qed jisma' b'attenzjoni u qed jieħu n-noti biex ma jinsa xejn. U jgħidilha biex ma tinkwetax għax sa jgħinha jfittxuha. Issa, Pier il-pulizija jibda l-investigazzjoni tiegħu. Qed jifli l-post, iħares sew mal-art u x'jara hemm il-marki tar-rota. Tgħid fejn sa jwasslu. Il-pulizija Pier niżel mal-għolja u hemmi ir-rota ta' Zizi sabuha rasa l-isfel wara siġra kbira. Imma din kif sabet ruħha hawn? Pier il-pulizija qed jgħid lil Zizi li aktar x'għamlet xi bufura riħ qawwija u kaxkret ir-rota miħdejn ir-razzett tal-hawn. Importanti li l-affarijiet tagħna nieħdu ħsiebhom sew u ma nħallux affarijiet barra għal xejn b'xejn. Kemm ferħana Zizi issa
Bis-saħħa ta' Pier il-Pulizija reġgħet sabet ir-rota tagħha. Zizu u Baba qed isaqqu ftit xtieli fl-għalqa. Ara minn hawn waslet Polly il-postiera. Polly qed iġġibilhom il-posta u għandha kartolina għal Baba. Min jaf mant min hi? Waslet ittra mingħand it-Tija Marie. It-Tija Marie hija tija ta' Baba u tgħix il-Kanada. Pajjiż il-bogħod ħafna. It-Tija Marie qed tibatilha t-tislijiet tagħha. Qed tgħidilha li għalkemm tinsab il-bogħod xorta taħseb fiha u tħobba ħafna. Kemm hu sabiħ li tirċievi aħbar mingħand il-familja. Din il-kartolina tat idea lil Zizi. Zizi ġabet l-album tar-ritratti tagħha. Trid turi lil Baba il-familja tagħha wkoll. Ejja naraw x'hemm fl-album. Ara kemm ħelwa Zizi meta kienet żgħira. Dawn li hemm ma' Zizi fir-ritratt huma in-Nanna Teres u n-Nannu Mario. Il-familja ta' Zizi huma in-nanniet tagħha. Huma jħobbuha u jieħdu ħsiebha. Ara minn hawn wasal Nunu. Nunu wkoll għandu familja li jħobb. Dan it-tiju ta' Nunu, it-tiju Mark. It-tiju Mark huwa accountant u jgħallem ħafna affarijiet interessanti lil Nunu. It-tijiet ukoll huma parti importanti mill-familja tagħna. Baba ħarġet kamera tar-ritratti u qed tgħid lil Zizi u lil Nunu biex jieħdu ritratt flimkien, it-tlieta li huma. Għal Baba, għalkemm Zizi u Nunu ma jiġux minna, xorta qishom il-familja tagħha u tixtieq li turi lit-Tija Marie kemm għandha familja li tħobba. Kemm iħobbu lil xulxin Zizi u sħaba. Illum sebħet ġurnata sabiħa ħafna. Għal Zizi u Nunu, illum ġurnata mhux tas-soltu. Zizi u Nunu rikbin fl-ajruplan tan-Nannu Mario se joħodhom dawra mal-Gżejjer Maltin. 1, 2, 3 u l-fuq jitla l-ajruplan u jitla l-fuq u l-fuq għall-pisħab. Kemm qegħdin fl-għolja minn hawn se naraw id-dinja kollha. Qed jgħidilhom Nunu. O le, id-dinja kollha mhux se narawha minn hawn, qed jgħid in-Nannu Mario, però żgur li se naraw il-Malta kollha. In-Nannu Mario jibda jdawwarhom minn fuq Malta. Ara Malta fejn hi? Kemm tidher żgħira minn hawn fuq. Malta indawra kollha kemm hi bil-baħar. Malta ngħidula gżira. Hello Malta! Qed jgħajjat Nunu u jxejjer. Qed tarawna minn hemm isfel. Kemm qed jieħdu gost Zizi u Nunu jtiru fuq Malta. In-Nannu Mario qed jgħidilhom biex jinżlu fil-baxx ħajaraw iqreb. Ara, bħalissa qed itiru fuq il-Belt Valletta. Il-Belt Valletta hija l-belt kapitali ta' Malta. Wow, kemm hawn sabiħ! In-Nannu Mario issa ħajitla l-fuq il-fuq ta' Malta. Ara, qed tarawhom dawk iż-żewġ gżejjer? Din Kemuna, l-iżgħar gżira li tagħmel parti mill-arċipelagu ta' Malta. U ftit iktar il-fuq hemm Għawdex, it-tieni l-ikbar gżira tal-arċipelagu. Kemm huma sbieħ meta tarhom flimkien? Għawdex, Kemuna u Malta. Flimkien jiffurmaw l-arċipelagu Malti. Ara, il-vapur ta' Għawdex jisalpa bejn iż-żewġ gżejjer. Ix-xemx qed tinżel bil-mod fuq ir-razzett. Baba, Zizi, Kika u Tetu qegħdin bil-qiegħda fil-bitħa fuq kutra, lesti biex jaqsmu l-isbaħ memorji tagħhom ma' xulxin. Kull wieħed minna jrid jgħid x'kienet l-aqwa ħaġa li għamilna din is-sena, jgħid Tetu. Baba titkellem l-ewwel.
Il-memorja favorita tiegħi kienet meta skoprejna dwar l-ittri u l-vokali. Għax issa nista' naqra l-ismijiet tagħkom kollha u nista' nikteb stejjer sbieħ. Jien naqbel mal-istejjer qalet Zizi, imma l-iktar mument favorit tiegħi kien meta daqqejna l-mużika. Is-sfin u l-kanzunetti li nkantaw flimkien jagħmluni ferħana daqs qatt qabel. Il-mużika hija l-aqwa. Kika tgħidilhom li l-aktar li ħadet pjaċir tagħmel kienu l-crafts u l-lob. Tiftakru meta għamilna d-darb il-forom u l-imrewwaħ tal-karti? Imbagħad kien imiss lil Tetu u tbissem u ħares lejn sħabu. L-affarijiet li tallimna huma kollha sbieħ, imma l-aktar ħaġa favorita tiegħi din is-sena kienet li qattajt kull ġurnata flimkien magħkom. L-aqwa parti kienet li sirna ħbib tal-qalb. Il-ħbib kollha qamu bil-wifqa u taw tannieqa kbira lil xulxin. Il-vakanzi kienu qegħdin jistennewhom, imma l-memorji li bnew kienu se jibqgħu magħhom għal dejjem. L-eċitament huwa fl-aqwa tiegħu fir-razzett. Biex jalqu s-sena skolastika bil-kbir il-ħbieb, iddeċidew li joħolqu it-teatru tar-razzett. Se jirreċtaw uħud mill-karattri tal-istejjer favoriti tagħhom. Baba u Nunu poġġew bil-qiegħda mal-art, lesti biex jaraw l-ispettaklu u jċabċbu. Tetu sab xugaman isfar u rabtu monqu bħal mantel ta' supereroj. U fidu kien qed iżomm qatu ta' borma qisu xi kavallier. Jien il-kavallier Tetu, għajjad b'vuċi jeħxen mis-soltu, ixejjer ta' parsi xabla magħmula minn fera żgħira. Jien ġejt biex insalva r-razzett mid-dragun l-aħdar u ngħin lil kull min għandu bżonn. Baba u Nunu infexxew f'daħqa kbira u jċabċbu bis-saħħa. Tetu kien eżatt bħal kavallieri kuraġġużi li kienu raw fuqhom fil-kotba tal-klassi. Imbagħad Tetu daħal lura u ħarġu Zizi u Kika flimkien. Huma kienu qed jirreċtaw il-ħrafa favorita tagħhom, dik tal-fenek u l-fekruna. Zizi, li minn dejjem kienet maġla u mimlija enerġija, rabtet żewġ biċċiet kartun twal ma' rasa biex jidhru qishom widnejn tal-fenek. Hija bdiet tiġri min-naħa l-oħra tal-palk malajr kemm tiflaħ. Jien tant naġġel li ħadd ma jista' jirbaħli, tajjad Zizi. Kika mill-banda l-oħra poġġiet basket aħdar u tont fuq dara biex jidher qisu qoxra ta' fekruna. Bdiet timxi bil-mod, pass wara l-ieħor, ma qalet xejn, imma tbissmet b'fiduċja. Zizi ta' parsi raqdet f'nofs it-tellieqa għax kienet għajjina wisq u Kika komplet timxi sakemm qabżet il-linja ta' parsi ta' tmiem. Nunu baba qamu bil-wifqa jgħidu proset Kika! Il-qari ta' sena sħiħa ġab din l-immaġinazzjoni kollha tieħu l-ħajja. Wasal il-mument li tant ilhom jistennew. Il-ħbib tagħna fir-razzett inġabru kollha għal kunċert ta' tmiem is-sena. Fuq quddiem nett kien hemm Baba. Baba kienet il-kantanta ewlenija llum. Warajha il-banda bdiet iddoqq. Illum kien imiss lil Nunu biex idoqq it-tambur, beda jħabbad b'żewġ labsijiet tal-injam. Tetu sab żewġ blokki tal-injam u beda jħabbadhom flimkien biex jagħmel il-pass mal-mużika. Kika bl-enerġija kollha tagħha kienet qed iddoqq żewġ għotjien tal-borma li għamlu l-istorbju. U Zizi kienet iż-żeffina ewlenija. Bdiet taqbes fuq siq waħda, imbagħad iddur dawra tont u tolli jdejha l fuq lejn is-sema. Malli rawa, l-oħrajn ma felħux jibqgħu idoqqu biss. Baba, Nunu, Tetu u Kika ħallew l-istrumenti tagħhom, qabdu jdejhom flimkien
u bdew jagħmlu l-istess passi ta' Zizi il-kol f'daqqa. Ħara kemm huma ħelwin, qed jisfnu jkantaw bla waqfien, sakemm ħara għajjew u waqgħu fl-art u issa qed jitqu b'kemm jifilħu. Il-ġurnata tal-festin fl-aħħar waslet fir-razzett u kulħadd għandu biċċa xogħol x'jagħmel. Iġbed ftit ieħor min-naħa tiegħek Nunu, għajtet Kika, waqt li tnej li huma kienu qed idendlu spaga twila mimlija b'nadar ikkoloriti minn siġra l-oħra. Il-bitħa kienet diġà tidher ferm differenti u mimlija ħajja. Sa dan it-tant Tetu qed jonfoħ il-bżiża. Ħa nifs twil ħafna u beda jonfoħ bużżieqa ħadra. Nefaħa u nefaħa u nefaħa sakemm saret kbira daqs dullija. Imma f'daqqa waħda, fil-bużżieqa taret minn idejh u bdiet ittirma l-bitħa kollha tagħmel ħoss tad-daħk. Baba nfexxet tidħak u marret tgħinu. Ejja Tetu, inżommilek jien u norbtuha flimkien id-darba li jmiss, qaltlu. Eżatt meta l-bitħa kienet lesta u mżejna bil-kuluri kollha tal-qawsalla, daħlet Zizi. F'idejha kellha l-aktar ħaġa importanti tal-festa, kejk kbir taċ-ċikkulata u l-frawli b'sinjal fuqu li jgħid tmiem is-sena t-tajba. Poġġietu f'nofs il-mejda. Il-ħbieb kollha waqfu mix-xogħol tagħhom u ħarsu madwarhom. Ir-razzett kien jidher mill-isbaħ. Il-ħbieb bdew iċabċbu lilhom infushom. Kienu ħadmu bħala tim u issa kien wasal il-ħin biex jiċċelebraw u jieklu flimkien. Il-festa l-kbira kienet għaddiet u r-razzett kien reġa' ġie lura għall-kwiet tiegħu. Is-sajf wasal. Il-ħbieb kollha poġġew f'ċirku madwar ktieb kbir ħafna u vojt li kienet ġabet Kika. Dan sa jkun il-ktieb tal-memorji tagħna, spjegat Kika bid-tbissima ħelwa. Se nimlewh bir-ritratti ta' kull avventura li kellna din is-sena, sabiex anke meta nkunu l-baħar jew fuq vaganza l-bot minn xulxin, inkunu nistgħu niftħuh u nħossuna qisna għadna flimkien. Tetu kien l-ewwel wieħed li għażel ritratt. Kienet stampa tagħhom jitgħallmu d-direzzjonijiet waqt li kienu qed ifittxu il-ġugarell mitluf tiegħu. Issa qed ipoġġi ftit kollha fuq wara u waħlu fl-ewwel paġna. Grazzi tal-li dejjem tgħinuni nfittex l-affarijiet li nitlef, qal Tetu bleħen sinċir. Issa jmiss lil Zizi. Sabet ir-ritratt tal-kunċert tal-mużika. U din hija t-tifkira tiegħi. Grazzi tal-li tisfnu tkantaw miegħi. Kulħadd beda jċabċab u Zizi waħlet ir-ritratt fit-tieni paġna. Kika għażlet ir-ritratt tat-teatru li kienu għamlu biex jirreċtaw l-istejjer. Qed tur ir-ritratt lejn sħaba. Ma nistax nitlob għal ħbieb aħjar, tgħidilna Kika. Nunu qabad l-aħħar ritratt. Kien ritratt tagħhom il-koll flimkien, jidħku u janqu lil xulxin taħt is-siġra l-kbira tar-razzett fil-festa tal-bieraħ. Dan huwa l-aqwa wieħed għax fih hemm aħna kollha flimkien. Baba qabdet marker iswed u kbir u fuq il-qoxra tal-ktieb bit-trisbieħu kbar kitbet Grazzi ħbieb. Il-ħbieb ingħaqdu f'tannieqa waħda kbira. Min jaf kemm ħajwaħlu ritratti f'dak l-album bl-avventuri ġodda li ser jagħmlu fis-sajf.